Il-Gvern tal-Labor b'mod mill-aktar ċar iddeċieda illi ma jżommx ma' weda li għamel għal Għawdex fl-aħħar snin dik ta' bini ta' blokka ġdida tal-housing soċjali fiż-żona taċ-Ċawla fir-Rabat. Lura fl-2018 għal budget tal-2019 l-eks-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna kien ħabbar waqt id-diskors tiegħu blokka ta' appartamenti ġodda f'Għawdex. Madankollu wara li ma tqeditx ġebla waħda li waħda aktar minn sentejn wara u wara li din il-weda ġiet injorata għal kollox waqt id-diskors tal-budget indirizzat nhar it-tnejn mill-Ministru Clyde Caruana, Net News staqsa lill-Ministru għall-Housing Rodrick Galdes illi min-naħa tiegħu insista illi ma hemmx bżonnu għax skontu f'Għawdex m'hemm ħadd illi jrid appartament. Il-housing f'Taċċawla fir-Rabat għall-budget tal-2019 kontu wettu illi ser jinbena blokka, fiex wasal? Nista' ngħidlek jiena housing ta' Għawdex tant kien appartamenti li ġew allokati li prattikament ħajkun qed inniżlu l-lista ta' Għawdex għal zero. Allura finalment il-konsiderazzjoni ta' appartamenti l-qudiem għadhom qed isiru. Imma f'dak ir-rigward ma jagħmilx sens li tibni appartamenti meta m'għandekx talbi tal-Għawdex. Għadal kollu sorsi ta' min jorbot fuqhom saħħu li l-Ministru Galdes qed jipprova jqarraq bil-poplu Malti u għawċi u insistow li mhux veru illi m'hemmx talbiet għall-appartamenti. Sa dan it-tant Net News staqsa lill-Ministru Galdes jekk jaħsibx li żieda ta' euro 75 ċenteżmu fil-ġimgħa hija biżżejjed biex tindirizza żieda fl-oli tal-ħajja. Iżda il-kummenti tiegħu kienu biss attak partiġan. Meta fil-verità fl-aħħar żewġ budgets taħt Gvern Nazzjonalista in-nies ingħataw €4.66 fil-budget tal-2012 u €4.08 f'dak tal-2013. Kellna kriżi ekonomika ta' kważi €4.66 u mbagħad ta' €4.08. Issa għandna 175. Jiena nista' nassigurak in-nies tkellmu kemm il-darba qed isemmaw laħinhom. 175 li ta' fil-budget kien biżżejjed għalik. Leħi laqas xejn. Ftit wisq. Nej, ma naħsibx. Għax il-għoli tal-ħajja saret iżjed minn hekk, żgur. Għaxċej, dol mort nixtieq pastizzi, samli €2. Kelli noħroġ 25 jiena. Il-minu batuta ħaġa oħra ma jidirlix li hu biżżejjed le. Francesco Catania, għal Net News.